Insellmilkom. Illum it-tnejn l-ewwel ta' Lulju, il-festa tal-Beatu Nazju Falzon, patrun tal-avukati, membri tas-servizzi u studenti universitarji. Nilqakom għall-quddiesa mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Knisja tal-Patrijiet Franġiskani Minuri ta' Ġieżu il-Belt Valletta, fejn hu mitfun il-Beatu Nazju Falzon fil-qabar tal-familja. L-isem tal-Missieru tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Inġbarna hawnhekk f'din il-Knisja għażiża ta' Ġieżu kif nafuha fil-festa ta' Nazju Falzon, il-Beatu Nazju Falzon li twilet bħallum fl-ewwel ta' Lulju u miet ukoll bħallum fl-ewwel ta' Lulju. Twilet fl-1813 u miet bħallum ukoll fl-1865. Huwa mitfun f'din il-Knisja li tant kienet għal-qalbu u kien mill-belt u kien jiffrekwenta ħafna hawnhekk il-parroċċja ta' San Pawl u l-Knisja tal-Ġeżwiti huma 3 knejjes li tant huma marbuta mar-narrattiva u l-istorja ta' dan il-Kjeriku Qaddis. Il-Papa San Ġwan Pawlu II kif tafu ibbeatifikah flimkien ma' Deodata Pisani u Dun George Preka propju meta ġie fostna fl-2001. Nitolbu l-interċessjoni tiegħu għal Malta u wieħed mid-3 qaddisin li għandna riċenti, aħna noddu l-San Pubbliku wkoll, San Publiu, imma mbagħad eqreb tagħna għandna dawn it-3 qaddisin, 2 beati u Dun George kanonizzat. U nitolbu bl-interċessjoni tiegħu wkoll biex il-Mulej iħares lejna bil-ħniena u jaħfrilna d-dubietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox. U lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi.
għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Alla bil il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqat talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tajtna li l-Beatu Nazju bħala katekist ħabbriki fil-Knisja tiegħek. Għamel li bil-għajnuna tat-talb tiegħu għalina, aħna dejjem nitħeġġu fit-tagħlim nisrani biex insiru nafuk aktar u nikbru fl-imħabba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Amos. Dan jgħid il-mulej. Għal 3 dnubiet ta' Iżrael, 4 anzi, ma reġġax lura kelmti, għax huma bijaw il-bniedem ġust tal-fidda u l-fqir għal żewġ tiqrieq. Saħħu ras li msejkna ma' trab tal-art u għawġu it-triq tal-umli. Għax huma jidħlu għand l-istess żagħżugħa, sew liben, sew missieru, biex iżabilħu l-isem qadis tiegħi. U għax ħdejn kull altar jimteddu fl-art fuq ħwejjeġ mirunin. U fid-dar ta' Alla tagħhom ilegilgu l-inbit ta' dawk li huma jimmultaw. U safrattant kont jien li qridtilhom ġens l-Amurrin minn qudiemhom, minkejja li kienu li daqs iċ-ċedri u l-qawwa tiegħu qawwa tal-ballut. U qritlu l-frott minn fuqu u sal-eruq minn taħtu. Kont jien li tellajtkom mill-Eġittu, mexxejtkom 40 sena fid-deżert biex tieħdu art ġens l-Amurrin. Araw, se nroskom mal-art kif jintrass l-isfel karettun mobbi bil-qatet. Il-ħafif ma jibqalux ħila biex jaħrab, il-qawwi ma jwettaqx saħħtu, lanqas il-qalbini ma jsalva ħajtu. Min jaqbad l-ark ma jaqafx fuq riġlejh, minu riġlejh ħfief ma jsalvax, lanqas ir-rikkieb ma jsalva ħajtu. U mqar l-aqwa wieħed fost il-qalbina ikollu jaħrab arwien dakinhar, oraklu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Mulej aħfer id-dnub tal-poplu tiegħek. Mulej aħfer id-dnub tal-poplu tiegħek. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi, int li tobgħod it-twiddib u tixħed kliemi wara darek. Mulej aħfer id-dnub tal-poplu tiegħek. Jekk tiltaqa' ma' ħallil tissieħeb miegħu, semek taqsam maż-żinja, fommok ftaħ tal-ħażen u lsinek il-qerq jinseġ. Mulej aħfer id-dnub tal-poplu tiegħek. Kontra ħuk toqgħod tpaċpaċ, kontra binok mok tqassas. Dan int għamiltu jibqa' jsiket, forsi ħsibt li jiena bħalek, issa se nċanfrek u dan kollu nqiegħed quddiemek. Mulej aħfer id-dnub tal-poplu tiegħek. Ifhmuha sewwa intom li tinsew l-Alla, li ma naħtafkomx u ħadd ma jeħliskom.
Min rod li sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr dan isebbaħni lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni tal-Alla. Mulej jaħfer id-dnub tal-poplu tiegħu. Illum la twebsux qalbkom, iżda isimgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. F'dak iż-żmien, meta ra ruħu mdawwar b'ħafna nies, Ġesu ordna li jaqsmu għax-xatt ieħor. Imbagħad resaq fuqu wieħed mill-kittieba u qallu: Mgħallem, tmur fejn tmur, jiena niġi warajk. Imma Ġesu wieġbu: Il-volpijiet għandhom l-erjen tagħhom u l-għasafar tas-sema l-bejtiet. Iżda bin il-bniedem m'għandux fejn imit rasu. Ieħor, wieħed mid-dixxipli qallu: Mulej, ħallini l-ewwel immur nidfin il-missieri. Ġesu wieġbu: Imxi warajja u ħalli l-mejtin jidfnu il-mejtin tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Il-kelma ta' Alla li smajna llum fil-festa tal-Beatu Nazju Falzon hija l-kelma ta' Alla li llum tinqara fil-knejjes kollha madwar id-dinja Kattolika. Noħduha wkoll bħala providenza aħna u nitolbu l-interċessjoni ta' dan ir-raġel twajjeb Beatu Malti wieħed minna li l-mulej sejjaħ għall-qdusija bħalma jsejjaħ għall-qdusija lil kull wieħed u waħda minna. Kien minn familja li kellha il-ġid, familja tajba ħafna, tgħallem u gradwa bħala avukat, imma ma kienx imħajjar għal dik il-linja. Sar kjeriku, imma lanqas ħass li kien jistħoqlu ikun saċerdot. Għalkemm aħna fl-ikonografija narawh imlibbes bis-suttana, qatt ma kien la djaknu lanqas saċerdot. Infatti ngħidulu l-kjeriku, il-Beatu Kjeriku Nazju Falzon. Ma bħala kjeriku, bħala xi ħadd li kien jilbes is-suttana kien irċieva t-tonsura mill-isqof ta' żmien, kien iddedika ħajtu biex jgħallem lill-poplu. U l-belt kien magħruf għall-karità tiegħu, għat-tjubija tiegħu, għall-kuxjenza delikata tiegħu. U tgħallem ukoll l-Ingliż biex ikun jista' jkun ta' servizz għal tant baħrin li kienu jaslu fil-port il-kbir. Laħaq ikkonverta madwar 400 baħri Ingliż u soldat Ingliż li qabel il-gwerra tal-Krimea kienu jgħaddu hawnhekk, jafu li x'aktarx mhux se jaraw iżjed l-qraba tagħhom, jafdaw ma' Nazju Falzon l-affarijiet li żjed eżist tagħhom, xi ittra għal qrabathom, u mbagħad minn hawnhekk kienu jinbagħtu il-Krimea, ħafna minnhom ma rritornawx lura għax mietu hemm. U ħafna minnhom laħqu wkoll saru Kattoliċi qabel telqu għall-aħħar jiem ta' ħajjithom bħala soldati mibgħutin fil-gwerra. Nitolbu wkoll l-interċessjoni ta' Nazju Falzon għaliex propju anke da' żmien fil-Krimea bħal fi żmienu
Il-Krimea sal-2014 kienet tagħmel parti mill-Ukrajina, illum hija meħuda mir-Russja. Illum ukoll fejn kien jintbagħtu dawk is-saċerdoti li kien jgħin hemm il-gwerra. Nitolbu l-interċessjoni tiegħu biex jidħol quddiem Alla għal tant soldati li qed imutu aħna u nitkellmu fl-istess inħawi fejn fi żmienu kien hemm ukoll inkwiet kbir. Nazzju ħalla toma sabiħa ta' imħabba, ta' qdusija, ta' safa u ta' għerf. Għandna ħafna x'nitolbu lilu, għandna ħafna x'nitolbu u nitalmu minn għandu. Fl-ewwel qari il-profeta iwissi lill-poplu jgħidlu intom ismi fuq fomkom imma mbagħad tittrattaw il-xulxin mod speċjali lill-fqir u l-batut ħażin ħafna. Qisu li jekk tagħmlu hekk fuqkom se jiġu konsegwenzi koroħ. Aħna nitolbu ħafna l-interċessjoni tal-Beatu Nazzju biex fostna dejjem nirrispettaw il-xulxin, nieħdu ħsieb xulxin u nimxu bis-sewwa. Il-profeta jagħmel lista ta' inġustizzji li taqlu il-kuxjenza tal-poplu. Fil-ħajja faċli tipponta sebak lejn l-oħrajn, tajjeb nistaqsu lil nfusna imma jiena parti minn din l-inġustizzja, hemm xi ħaġa x'nista' nirranġa anke fil-familja tiegħi li forsi mhux sewwa, forsi fittixt li l-nifsi biss u ma ħsibx f'ħadd ieħor. Għaliex l-inġustizzji l-kbar l-aħwa jibdew b'ħafna żgħar. B'ħafna żgħar. Allura qabel nibdew ninkwetaw fuq il-kbir, nieħdu ħsieb iċ-ċkejken. Għax dik forsi nistgħu nagħmlu aħna u l-kbir ikollu jieħu ħsieb tiegħu innifsu, imma jekk nibdew biċ-ċkejken tagħna, id-dinja inħallu aħjar milli sibniha. Bħalma għamel Nazzju. Nazzju mhix ħajja kbira ħafna, ma kienx anzjan meta miet, imma għamel ħafna ġid. Aħna il-mulej sellifna l-omor, sellifna l-ħin, nitolbu l-interċessjoni ta' Nazzju Falzon biex dan il-ħin nużawh biex nagħmlu l-ġid. U bħalma nagħmlu meta nitolbu l-interċessjoni tal-qaddisin Maltin l-oħrajn, San Publiu, Beata Deodata Pisani, San George Preka, nitolbu wkoll l-interċessjoni tal-Beatu Nazzju għal pajjiżna biex il-mulej jikkonverti l-qalb tagħna kultant naqra jibsa u xierfa għal ħnina tiegħu, għal ħnina tal-mulej, u li din ħnina nurruha qabel kollox u fuq kollox ma' xulxin bejnietna. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej bl-interċessjoni tal-Beatu Nazzju Falzon u nitolbu lil mulej jimlina bid-don tal-għerf, bid-don tal-umiltà u tas-safa, bid-don tal-imħabba għall-proxmu. Nitolbu għad-dussija tiegħu il-Papa Franġisku biex il-mulej jagħtih saħħa, għerf u paċenzja. Nitolbu għalina l-isfijiet Maltin u Għawċin, anke l-isfijiet li għandna fil-artijiet tal-missjoni jew jaqdu lis-Santa Sede madwar id-dinja biex bl-interċessjoni ta' Nazzju Falzon aħna nkunu għaddejja fidili tal-mulej. Nitolbu. Il-Beatu Nazzju ma ħassux den li jkun saċerdot, imma jiena nixtieq nitolbu ħafna
jinterċedi għalina biex il-mulej berikna bil-vokazzjonijiet għas-saċerdozju u għal-ħajja reliġjuża. Nitolbu l-interċessjoni tal-Beatu Nazzju għaż-żgħażagħ tagħna, b'mod speċjali dawk li l-mulej qed isejħilhom għas-sagrament ta' żwieġ. Nitolbu. U nitolbu għalina l-koll, b'mod speċjali għal-morda, għal dawk li għandhom bżonn talb speċjali, għal min iħossu waħdu, għal min iħossu mtaqqal bil-ħajja, biex bl-interċessjoni ta' Nazzju Falzon ikollhom faraġġ u ħniena. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u bl-interċessjoni tal-Beatu Nazzju tatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej din l-offerta li l-poplu qaddis tiegħek qiegħed jagħmillek fit-tifkira tal-Beatu Nazzju u għamel li bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih qegħdin nieħdu sehem nagħtu eżempju tal-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U qabel ma tela s-sema bagħat lid-dixxipli jgħallmu u jagħmdu lill-ġnus kollha. Imnebbaħ minn dan il-kmand ta' ibnek, il-Beatu Nazzju għallem lil ħafna iħarsu dak kollu li ordnanna l-mulej Ġesu u permezz tal-mamudija seħibhom mal-poplu qaddis tiegħek li hu l-Knisja, il-ġisem ta' Kristu u t-Tempju tal-Ispiritu Santu għat-tifħir tal-irf tiegħek bla qies. Għalhekk aħna nrodulek ħajr u mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna flori ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna flori ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej intinajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati bħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xorġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġdi Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apposti, ma' San Franġisk, mal-Beatu Nazju Falzon u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-biġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrit fija, li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajn, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. U Alla li tista' kollox għatina l-għajnuna permezz ta' din it-qarbina mqazza li għamilna biex fuq l-eżempju tal-Beatu Nazju bil-qalb u bl-emil nagħtu xhieda tal-imħabba tal-aħwa u tad-dawl tal-verità bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Sa nixtieqkom li tinaqdu miegħi biex flimkien ngħidu t-talba lil Beatu Nazju propju quddiem il-qabar għażiż tiegħu li jinsab f'din il-Knisja tal-Sitna Marija ta' Ġesu l-Belt. Mulej Alla tagħna int fil-kobor tal-ħnina tiegħek tażel minn fostna il-bnedmin bħalhom biex jiservuhom u jgħinuhom jiksbu u jżommu d-don tal-fidi u tal-paċi tiegħek. Aħna niżżuk ħajr għal grazzja li jogħġbok tażel minn fostna l-Maltin lil ħuna l-Beatu Nazju Falzon li bit-talim u l-ħidma tiegħu kien ta' għajnuna għal Maltin u s-soldati ta' żmienu. Bit-talb tiegħu ħajkun illum ta' komfort għalina għal Maltin u għal kull min jersaq lejh. Għal merti tiegħek nitolbuk mulej berikna bil-grazzja li qegħdin nitolbuk. U jekk din ir-rieda tiegħek jiġi magħdud fost il-qaddisin tiegħek. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Beatu Nazju Falzon. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Beatu Nazju Falzon. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Beatu Nazju Falzon, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum mill-Knisja ta' Ġesu fil-Belt, fjum il-festa tal-Beatu Nazju Falzon, immexxija mill-Arċisqof Charles Cicluna. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba.